Is-Segretarjat Parlamentari għall-Anzjanità Attiva ġaf fix-xejn l-istorja ta' The Times of Malta fejn qal li l-Gvern kiser is-silenzju u li prova jaħbi xi fatti dwar l-estensjoni ta' residenza San Vincenz de Paul. Fi stqarrija s-Segretarjat ippubblika t-tweġibiet li bagħat lir-reporter ta' The Times Evan Camilleri tliet xhur ilu. Fit-tweġibiet uffiċjali Camilleri ġie marraf li x-xogħol ingħata b'kuntratt u mhux b'direct order. Fil-fatt, is-Segretarjat ħareġ sejħa pubblika l-offerti fuq bażi ta' Public-Private Partnership mid-Dipartiment tal-Kuntratti. It-tender kien jitlob lil dawk imħajra sabiex jipproponu servizz ta' catering u l-bini ta' kċina ġdida kif ukoll investiment addizzjonali marbut ma' residenza San Vincenz. Konsorzju wieħed minn dawn ippropona sodot f'dar residenzjali għal persuni b'diżabilità f'Ħal Qormi. Filwaqt il-konsorzju ieħor ippropona li jibni żewġ blokok ġodda bħala estensjoni ta' residenza San Vincenz. Wara li ntażlet l-aktar offerta vantaġġjuża u dik li offrit iktar sodot tal-anzjani, beda il-proċess normali ta' proċedura u negozjati skont il-liġi u l-prassi stabbiliti dwar l-element ta' investiment privat. Dan il-proċess se jwassal biex jirdoppjaw il-numru ta' sodot li kienu pjanati oriġinarjament anke b'konformità mal-impenn elettorali tal-Gvern li jaqta' il-lista ta' stennija l-anzjani li għandhom bżonn jidħlu f'residenza għall-anzjani. L-istqarrija nnotat ukoll li bħala prassi li bdiet u ġiet segwita dejjem mill-amministrazzjonijiet preċedenti, ix-xiri ta' sodot fil-privat sar dejjem b'ordni dirett u saħansitra ta' gvernijiet ta' qabel ġieli b'sempliċi cabinet memo saru estensjonijiet ta' residenzi. Kif diġà ġiet ddikjarat l-għażla tal-konsorzju kienet ikkontestata kemm quddiem il-Public Contracts Review Board kif ukoll quddiem il-Qrati Maltin u fiż-żewġ okkażjonijiet ġiet ikkonfermata d-deċiżjoni oriġinali tal-Bord tal-Evalwazzjoni. L-istqarrija temmet tgħid li din hija konferma li l-Gvern mexa b'mod trasparenti skont ir-regoli kollha tax-xiri u ma ħeba xejn fil-proċess kollu wisq aktar li ta' xi direct order lil xi ħadd.